Kien 30 sena ilu, meta f'maltempata qalila seħħ f'pajjiżna is-summit storiku bejn George Bush, il-President tal-Istati Uniti, u Mikhail Gorbachev, il-President tal-Unjoni Sovjetika. Dan is-summit għadu sal-lum jissemma minħabba li matulu ġiet fit-tmiema dik li kienet magħrufa bħala l-Gwerra l-Birda, li kienet ilha għaddejja bejn dawn iż-żewġ superpotenzi sa minn wara it-tieni Gwerra Dinjija. Fix-xhur ta' qabel kienu seħħew ġrajiet li ftit dak iż-żmien setgħu jimmaġinaw b'mod li qatt pajjiżi mill-Ewropa tal-Lvant irmew il-politika komunista ta' pajjiżhom, waqgħu gvernijiet pupazzi ta' Moska u bdew it-triq lejn id-demokrazija. Fost dawn l-iżviluppi eċitanti, Malta kienet qed tipprepara biex tospita l-aqwa żewġ personalitajiet ta' dak il-mument, Bush u Gorbachev. F'pajjiżna kien hawn aspettattiva li rarament rajna bħala, u bir-raġun għaliex kien propju f'dan il-pajjiż żgħar tagħna li kienet wasset issija biex flok il-konfront militari jidħol id-dialogu raġunat u flok id-dittatura tibda tirrenja id-demokrazija f'partijiet kbar tad-dinja. Intant f'Birzebbuġa it-tnejn wara nofsinhar saret attività sabiex jitfakkar dan l-avveniment kbir li kien sar f'pajjiżna eżatt 30 sena ilu.